L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-paċi ma'kom. Edin hawnhekk din il-kappella tal-Bon Pastur, tas-Sorijiet tal-Bon Pastur. U qegħdin hawnhekk illum qudiesa tiġi trasmessa propju minn din il-kappella illa għaliex illum hija okkażjoni speċjali fejn ftit ieħor jitbirku u anki ksir l-inaugurazzjoni tal-uffiċċji ġodda tas-Segretarjat għall-Edukazzjoni Nisranija. Għaw fej kien kollu tal-Sorijiet tal-Bon Pastur f'ħidma għal tant snin, issa parti minn dan il-bini se jkun propju għall-Uffiċċji tas-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija. U għalhekk illum qegħdin nirringrazzjaw il-Alla anke f'din il-quddiesa kemm għal Segretarjat għall-Edukazzjoni Nisranija għall-istaff li għaw kol preżenti għall-ħidma tiegħu u nitolbu ħafna l-barka u l-għajnuna l-mulej fuq kull wieħed u waħda li għattu s-sem tagħhom dan is-segretarjat għaw Fader Charles Malli hawnhekk id-delegat tal-Arċisqof għal dan is-segretarjat u anki għas-Sorijiet tal-Bon Pastur għaw il-provinċjala wkoll l-Italja flimkien mas-Sorijiet ukoll illi qegħdin jifirħu wkoll f'din l-okkażjoni li dan il-bini tant għamel serva għal ġid tul is-snin issa jkun ukoll għal din il-ħidma tant ta' ġid. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti triq li twassalna int il-missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drobietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti rġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi ibnek ċekke lilu nnifsu, imla li l-fideli tiegħek ferħ qaddis u għatjena bla tmiem il-dawk li inti ħlist mill-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ħosea. Dan jgħid il-mulej, araw, jiena se niġbidha nieħodha fid-deżert u lill-qalba nkellem. Hemmhekk qiegħed wieġeb bħal fi żmien Żożita, bħal fi żmien ħruġuha minn art l-Eġittu. U jiġri f'dak il-jum oraklu tal-mulej li qies sejjaħli żewġi, lili ma sejjaħlix Sidi iżjed. Għal dejjem narsek miegħi fis-sewwa u l-ħaq, fl-imħabba u l-ħniena, brabta fidila jien narsek miegħi u int taraf lill-mulej. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Twajjeb u ħanin il-mulej, flimkien ħanin il-mulej. Kuljum irrid imbirkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Kbir il-mulej ta' min ifaħru bil-bosta, blatar fil-kobor tiegħu, flimkien.
twajjeb u ħanin il-mulej. Nisel il-nisel isebbaħ imilek, u s-seta tiegħek ixandru. Il-ġmiel u l-kobol tas-sebħ tiegħek iħabbru, u fuq l-ġubijiet tiegħek jitħadnu. Flimkien. Twajjeb u ħanin il-mulej. Il-qawwa tal-emejjel tiegħek tal-biża jxandru, u jien fuq l-emejjel kbar tiegħek nitħaddet. It-tjubija tiegħek bla qies ifakru, jgħidu bil-ferħ minħabba l-ġustizzja tiegħek. Flimkien. Twajjeb u ħanin il-mulej. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tiba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. Flimkien. Twajjeb u ħanin il-mulej. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwa l-ħajja permezz tal-Evanġelu. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien resaq lejn Ġesu wieħed mill-kapijiet, inxteħed f'riġlejh u qallu: Binti, issa għada kemm mietet, imma int ejja qiegħed idek fuqha u hija tgħix. Ġesu qam u mar warajh flimkien mad-dixxipli tiegħu. Mela, waħda mara li kienet ilha 12 sena sħaħ tbati bit-tnixxija tad-demm, resqet lejh minn wara u messitlu t-tarf tal-libsa, għax bejna u bejn ruħha qalet: Imqar jekk immiss il-libsa tiegħu infieq. Ġesu dar lemaħa u qalilha: Għamel il-qalb binti, il-fidi tiegħek fejqitek. U minn dak il-ħin stess, il-mara marret imfejqa. Meta daħal għand il-kap, Ġesu rad daqqaqa tal-flawt u folla nies jagħmlu storbju sħiħ u qalilhom: Warbu, għax it-tifla mhijiex mejta, imma rieqda. U qabdu jiddieħku bih. Iżdu keċċa n-nies il-barra, daħal qabad qiegħed it-tifla u din qamet. U din l-aħbar xterdet ma' dak il-pajjiż kollu. Il-kelma tal-mulej. Ifħi lilek Kristu. Qabad id it-tifla u din qamet. Hekk naqraw fl-Evanġelju skont San Mattew din il-ġrajja sabiħa tal-fejqan tat-tifla ta' wieħed mill-kapijiet. Ġesu neħħa in-nies li kienu qegħdin jagħmlu ħafna storbju u hemmhekk fil-kwiet qabad id it-tifla u din qamet. Fl-istess deskrizzjoni ta' dak li għamel Ġesu bħalma naraw diversi drabi, hemm din l-imħabba kbira lejn din it-tifla u lejn il-familja tagħha, dik li Papa Franġisku iħobb isejjaħ bi-3 kelmiet: viċinanza, kompassjoni, tenerezza. Dan l-episodju ġie għaliex ftit qabel missier it-tifla kien inxteħed f'riġlejn Ġesu qallu: Binti għadha kif mietet, imma ejja qiegħed idek fuqha din tgħix.
U nafu li ma dan l-episodju dejjem naqraw episodju ieħor ta' mara li kienet ilha 12 sena sħaħ tbati bit-tixjija tad-demm u li qalet imqar immiss tarf il-libsa tiegħu u nfieq. U nafu li Ġesu bimħabba fejja ukoll lil din il-mara. Hija ġrajja din daż-żewġ episodji flimkien li lilna tallimna ħafna. L-ewwel nett turina kemm Ġesu jos il-ħajja. Għalih il-ħajja ta' kull bniedem hija għażiża. U għalhekk il-dik it-tifla Ġesu tal-ħajja mill-ġdid u lil dik il-mara li tant batiet ta' ħajja ġdida. Lilna Ġesu jallimna kemm importanti li aħna nożżu il-ħajja mill-ewwel mument tal-eżistenza tagħha għalina l-ħajja tkun dejjem għażiża u nipproteġuha b'rispett lejn id-dinjità ta' kull bniedem. Mbagħad tolqotna f'Ġesu kif qatt ma jiddiskrimina bejn ħajja u oħra. Hawnhekk kellu tnejn min-nies. Waħda żgħira, tifla żgħira u oħra kienet biċċa akbar. Ġesu ma m'hemmx differenza bejn l-età biex jagħmel il-ġid. Dawn it-tnejn min-nies kienu ta' stat anki soċjali differenti. Waħda kienet it-tifla ta' wieħed mill-kapijiet u l-oħra waħda mara li ħafna ma jafuhiex, għal bżonn ħafna qas jafu biha kienu u kienet hemmhekk għaddejja. Ma jagħmilx distinzjoni Ġesu bejn waħda u oħra la fuq l-età, la fuq istat soċjali, la fuq affarijiet oħra wkoll biex jagħmel il-ġid. Għalih il-ħajja umana hija għażiża u ma jiddistingwix meta hemm il-ħajja umana ma jiddistingwix bejn din ħajja umana illi għandha tgħix u din għax għandha xi kundizzjoni ħajja umana li għandha titwarra fil-ġenb. Lilna jallimna biex aħna wkoll ma nagħmlux l-istess. Xija serja li nkunu aħna illi niddistingwu, niddiskriminaw bejn ħajja umana li għandha tgħix u ħajja umana li aħna inwarbu fil-ġenb u nirrifjutaw. Għalhekk din l-attitudni ta' Ġesu tant tallimna għal ħajja tagħna. Mbagħad l-episodju jurina wkoll, żewġ episodji juruna il-fidi kbira ta' dawn in-nies. Hemm dar-raġel li iltaqa' ma' Ġesu qallu biex ifejjaqlu lil bintu qallu inti ejja qiegħed idek fuqha u jitgħix ara x'fidi kellu. U din mara li laqqas iltaqet miegħu wiċċ imwiċċ imma qalet imqar immiss tarf il-libsa u nfieq. U Ġesu lilha qalilha il-fidi tiegħek fejqetek. Ara il-fidi ta' dawn it-tnejn li lilna wkoll tamtina messaġġ sabiħ kemm jiswa fil-ħajja li aħna nqedu l-fiduċja tagħna fil-mulej konxi li hu jagħtina dak li huwa taġid għalina bħalma għamel ma' dawn it-tnejn. Ejjew nitolbuh illum din il-quddiesa, nitolbuh il-mulej l-ewwel nett saħħaħ fina il-fidi ejna biex aħna jkollna dejjem il-fiduċja fik li inti tagħtina dak li huwa taġid għalina u għamel ukoll li aħna bħalek dejjem ikollna l-għoża tal-ħajja u nipproteġu l-ħajja mill-ewwel mument tal-eżistenza tagħha
il-għaliex il-ħajja hija don tiegħek li aħna għandna nħarsu b'mod sħiħ. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli ix-xandar l-Evanġelju tiegħek lil ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem nożżu il-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għas-segretarjat għall-edukazzjoni nisranija għal dawk kollha li jaħdmu f'dan is-segretarjat biex ikomplu jaqdu din il-missjoni tagħhom b'ħafna dedikazzjoni, kompetenza, ġenerożità nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għas-sorijiet tal-Bon Pastur biex inti tgħinhom fil-missjoni li fdajtilhom u tgħinhom biex jagħmluha dejjem b'ħafna imħabba nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm dawk li qegħdin Malta kif ukoll dawk għall-kura barra minn Malta u nitolbu speċjalment għal dawk li għaddejjin minn tbatija kbira fil-mart tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nixtieq nitlob għal koppja wkoll li qed jiċċelebraw l-anniversarju ta' żwieġ tagħhom illum, koppja li żżewġu ħal-Balzan, però li qegħdin fi gżira l-bogħod ħafna imma jsegwu wkoll din il-quddiesa għalihom u għal tant oħrajn li jiċċelebraw l-anniversarju ta' żwieġ tagħhom biex inti mulej tberikhom, tħarishom, timlihom bl-imħabba tiegħek lilhom u l-familja tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu wkoll għal din il-parroċċa, qegħdin fil-parroċċa ta' Ħal-Balzan illi ħadd li ġej jiċċelebraw il-festa ta' Marija Annunzjata, nitolbu li dawn il-ġranet servu ta' ġid biex anki n-nies jarfu kemm hija tajnuna lihom din l-om Marija illi dejjem iġġib barka fil-familji tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħarjien biex inti mulej tilqaħħom u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattant li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Il-qalb mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Din l-offerta mulej nikkonsekrawha lill-ismek u nitolbuk li hija s-saffina tagħtina l-għajnuna biex minn jum għal ieħor nagħmlu opri li jixirqu lil ħajja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr bibnek il-Ażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li inti battunna bħala Salvaturu feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex jeħolna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smawiet, imbirek min ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħ għall-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem id-dem li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li jgħatawn magħna u li jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Ftakar ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' Santa Marija u Fransja u mal-qaddisin tiegħek kollha. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna, missierna. Li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi sartnatek, ikun li trid int kif is-sema qiegħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna b'nubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni,
Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-salbna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintret fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf talla li Tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
nitolbu. Issa li mlejtna bajnuna kbira nitolbuk mulej biex dejjem tatina d-doni meħtieġa għas-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nieqfu nfaħruk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irrodu ħajl lill-Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnaħ online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsalmilkom. Nofru dan ir-rożarju biex nitolbu għal-ħidma tal-Knisja fil-qasam tal-edukazzjoni u b'mod speċjali għas-segretarjat għall-edukazzjoni nisranija, għal kull min jaħdem fis-segretarjat biex il-mulej jagħtih permezz ta' Marija wkoll għajnuna li jeħtieġu biex jaqdu din il-missjoni tagħhom. F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana, ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kismat talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnat tal-infern. U ġeneral kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek li konsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba lil Sittna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-semawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina illum aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek
imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina illum aħfrinna d-nobietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib steħlisna mid-denja. Amen. Simma lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern. U ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina illum aħfrinna d-nobietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek kibberkinti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek kibberkinti fost in-nisa Umberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek kibberkinti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek kibberkinti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek kibberkinti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek kibberkinti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek kibberkinti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek kibberkinti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana ta' kitwilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobit naħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-reba misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe ppreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina illum offrinna d-dobietna bħalma naffru l-minuħati għalina għaddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek kibberkinti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek kibberkinti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek kibberkinti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek kibberkinti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek kibberkinti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek kibberkinti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek kibberkinti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek kibberkinti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek kibberkinti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek kibberkinti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ, meta sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina illum, aħfrinna d-nubietna, palma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slimma lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana slimma lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan at-turuframent Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina illum, aħfrinna d-nubietna, ma nafru l-minuħati għalina, għaddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen.
Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna għalina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna għalina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna għalina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza 17 bejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kemba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Frinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Għatina l-paċi. Itlob għalina qaddishom Alla. Un nistħoqinna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe Slimalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lil-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. Santo Rocco. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzoni. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artar, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santissima, birka l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, birek it-tlog glorjus tagħha fis-sema, birek l-isem ta' Marija Verġni Om, birek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, birek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.